Illum nibdow ekstra sajf. F'dan is-serja qasir ta' xhur tas-sajf beħsibni tista' tgħid not kemm jista' jkun il-bogħod mill-politika, id-diskors tal-politika, u flimkien inħarsu lejn il-karattri tan-nies, il-personalitajiet, insiru nafu aktar dwar il-ħajja tagħhom, l-achievements tagħhom u kif ukoll il-ħolm tagħhom. Ma naf li studio se jkollna ċans li nistaqsu dak il-mistoqsijiet li jintom stess it-telespettaturi tixtiequ tistaqsu u forsi nkunu nafu aħjar dwar dawn in-nies li l-koll huma nies li diġà nafuhom. Sigla u nibdew. Ma'na fl-studio Anġlu Xwireb, mhux wiċċ ġdid, ċertament huwa persuna li kien fix-xena tal-medja raġunijiet differenti. Jien xtaqt ovvjament f'dal programm pjuttost twil, mhux qasir. Nipprova nistaqsik daqsxejn fuq kollox, mhux forsi fuq kollox imma nipprova kemm jista' jkun. 67 sena mhux hekk? 66. 66. Tiżitlek sena. U f'ħajtek għamilt ħafna affarijiet. Ma nixtieq mmur lura lej x'konitek lej l-eroq tal-familja tiegħek. U ikolli nammetti l-ġifieri jiena noqgħod in-naxxar, imma in-naxxari jgħidulu dak li jitwielet in-naxxar, jien ma twieletx in-naxxar viċin, imma inti naxxari. Kieku kellek tiddiskrivi n-naxxari, illum hemm xi ħaġa partikolari tiddiskrivih in-naxxari? Le. Nasċar, aħna nafmu maħna dak konna nitkellmu bid-dialett tan-naxxar, dan il-naxxar kien ħafna iżgħar, dan l-aħħar kiber għax meta kabru tas-sajtar, ġew ħafna nies minn irħula bliet oħra ġew joqogħdu n-naxxar. Allura in-naxxar qabel kienna fejn hemm illum il-ġurnata l-pjazza, il-pjazza qabel kien fil-ċentru tar-raħal. Illum il-ġurnata fil-ġemm tar-raħal sar. Ta' tara Bergumma, ġifieri għandek il-San Porta t-Tarġa tas-sajtar, ġifieri. Naturalment bħala konfini ta' konsil lokali b'għaw sejn sal-mata bħareċċak u salina. Veri, madux kif kien, pero kiber u naxxar li naturalment jo ġobni, xtwil il-tem, u tassat ma forse tara, jek ikoll daqxen xin il-ħat għattaxemmek u disu mur il-ħat, naxxar u koll, veri, xortu bħajt marbuten. Ovvjament, il-radici, l-eruq tijak, U ma l-fatt li inti twelit, infatti, twelit in-naxxar, il-familja pjuttost kbira, infatti, ta' komi, ġveri, kienu kolla naxxarin tal-razza nħejdu hekk, u missierek u omok kienu nies li kienu marrufin fil-raħal. Nitkellmu ftit fuq dak il-bidu, ma kontux mill-ewwel kienet ħajja diffiċli fil-bidu mhux hekk. Ekku, għara, jena l-gbir mis-subin ta' familji ta' 11. Għem zuċt ibnit qabli, zuċt ibnit warajja. U missir kien fil-raba. U biex trabbi familji ta' 11, dak iż-żmien. Missir t-sajt kien il-litterat, ġviri, skola, fit li xejn mar. U għallura biex trabbi familji ta' 11 kien jibsa ħafna. Pero n-nexxielu missiri jitellana f'standard tajjeb għal dak iż-żmien,
li batna skola, skola privata, u naxxilu ġifieri konna familja ta' 11 li għadna nirrispettaw il-ġurnata. U dak iż-żmien, ir-raba madwar in-naxxar ma kienx magħruf. Ma kienx magħruf li kienx raba partikolari speċjali. Kien raba diffiċli, mhux hekk? Kien jgħidu l-bali dak il-bali, ma ġifieri kien xogħol kien hemm il-mata ġifieri. U xogħol li ma tantx iħalli biex nuża l-kelma metafora, ma tantx iħalli frott ukoll mhux hekk. Ma missier imbagħad kien clever biżejjed li mhux jaħdem biss u fir-raba, kien jinnegozja prodotti agrikoli, jiġifieri jmur fl-għalqa jixtri, s-silla jixtri nqamħ fl-għalqa stess. Kien hemm dak l-element ta' imprenditur diġà fih. Ekku, ekku. U da mbagħad kif ovvjament inti ktibt, infatt jiena mhux biss għax ktieb fil-ktieb u mhux għax naf ħafna dwarek. Għal sempliċi raġuni li f'xogħol li bħala ġurnalist ma nafx kemm il-darba spiċċajt jew intervistajtek tifuqek, eċetera, eċetera. Imma li din minn dak kollu kien bniedem li wkoll litterment daħal fin-negozju, daħal fin-negozju. Kien raġel forsi qed nuża deskrizzjoni ħażina taż-żonqor mhux hekk? Fil-fatt, jiena sakemm tkun tagħni żgħir, jiġifieri ta' 13 sena. Kont il-sefer miegħu, jibbieħ il-patata, jiġifieri jixri patata mrant il-bidwi. Kellu liċenza tagħna sensar biex jimla l-patata biex l-esportazzjoni, u mbagħad beda jisportom ukoll. Allora, però per kien xaf l-Ingliż, kien joħodni li jiena biex nagħmlu ta' interpretu, għax inta tifel hemm nagħmlu ta' interpretu l-Ġol-Olanda, jiġifieri hemm turi kemm imprenditur. Għalix mhux biss mir-raba, ma kien wasab biex jesporta. Taħseb li kien taħseb li kieku kellek tħares lura, x'inhu ma l-affarijiet li tgħallimt minn għandu, x'inhu ma l-affarijiet li forsi xtaqt kont differenti wkoll minn missierek jew kont. Tgħallimt ħafna għaliex l-ewlet kien dejjem joħod kont semmejtlek kif semmejtlek, jien kont l-ewwel tifel bellew ħames wliet. Allura, ommi, kella 11 tarbija, ġviri, kien sarbija tkun sena. Allora, kien għallqas kien l-lom kien jisera 11, juhu t-tifel mija, t-tifel mija, u konti mur jek il-bicċerija, mur mija, u jek fuq li mija, u jek jinnegozja, jixri patata, jibbiħ, jew sille, u għafa, dem mija. Allora, tritu matriċ, t-tassorbi inti, kif da, missiri, hard working, ġviri, memx jittu ħdu dak, ġviri, baddej. Jena, jena, tkun bħalu, jek nejnu, pero fl-istassini kontum kell skola, ġveri namer homework, pero kif nġim l-skola, mu nejnu, bat namer homework, ġveri xoħli, pero tal-lim tħafna minnu, għalix it-tfal, l-lum ġurnata naf, li meta tkun għalik zaħir, minn eta zaħir, ħabba snin, sitt snin, jassarbu ħafna, iktar mill-li wieħed għandu żmien. Familja kbira, magħrufa n-naxxar, imma kif ukoll hemm l-element li ħafna daħlu fil-data negozju. Ġifieri in their own little way, il-familja ħute qed nitkellem issa, daħlu mhux kollha kemm huma l-biċċa kbira daħlu fin-negozju. Dik kienet xi ħaġa li wirtu taħseb li x'inhi r-raġuni? Xi element ta' tirativa għaliex inti meta tara missierek jaħdem u jintara jinnegozja u dan, għaxsepp jena kullħat muxina, biex ma ħuti u koll. Naturalment, missieri l-darba jena ħat, konta ġveri għadni, per esempio, 16 sena, 17 sena, bat missieri beda jixri xie proprietà l-għun l-em, fem? U jbieħa. Allora, l-Standard of Living tagħna, uħla, però, per si jinkondem miaw, Allora, kulfen jek għandu xie xolta raba, mux jieħu it-tfal il-ħuti s-subin eżar minni, għax ma kienom ġek l-esperienza, għal kontu morri ġviri jieħu dejjem li. Li ġara u koll imbagħad huwa li inti, u hawnhekk niġi għal da, inti u koll imbagħad rajt isek il-vokazzjoni tiegħek li tidħol f'dat tip ta' xogħol. U ċertament ma kienx l-esportazzjoni tal-patata jew kif semmejt int li tagħmel trading fil-affarijiet agrikoli, prodotti agrikoli, imma tħalt bir-ras f'dak l-għandu x'aqsam ma xogħol marbut mal-bini, xogħol marbut mal-iżvilupp. Inti fil-ktieb tiegħek anke tikteb fuq il-fatt li
kont tħobb tħażżess u timmaġina kif se tagħmel l-affarijiet. Ma kienet l-iktar minħabba l-fatt li kont tara li hemmhekk tista' tagħmel il-flus, jew verament għax kellek interess f'dan ix-xogħol, jew it-tnej li huma. Ħana, jiena dejjem nemmen li kull bniedem fid-dinja għandu talent. L-importanti li talent tarfu meta tkun għandek żgħir, ħalli tilħaq tiżviluppa fl-aħjar li tista'. Jiena minn dejjem kelli dik il-ħajra li jsir businessman. Fil-fatt, ta' età ta' 13 sena jkont neħseb l-iktar bniedem miskin li hu fid-dinja. U niftakar ħbieb ta' missieri qalu li mistoqsija nsaqsu għall-itfal kollha. Sa tagħmel għad ikber, jiena qont bil-wifqa għadhom businessman. Daba skantati jħarsu lejja. U li ma xtieb ta' biznes, għadhom ma nafx ma jiena qed tkun wieħed mill-ikbar businessman ta' Malta. Ħarġet b'saħħa kbira minn għandi, tkun tinbena ġo fik. Mbagħad minn tal-16 sena missieri qatlu jiena rid construction. Għalli żgull li hija construction, għalli dak għalli jien pers kont mistħi u missier kien fin-negozju jaf kemm taqla' fuq wiċċek għalik dan tagħmlu bih li jridu għax mhux dan. Għatlu għalli le, għalli mur bank manager, għatlu x-bank manager, għatlu bħajt li jina, marriċ naħdem taħt erba ħitan u saq fuq razi, għatlu mina naħdem fuq barra u t-tinnet marriċ għat ma san ċetta, xaħat jgħid li xandi namel, jien rrit najt xandi namel, ma d-għet nitkellmu 16 sena, ġiviri eta zaħira. Fil-fatt mbagħad iż-żewġ żgħir jiena ta' 22 sena mbagħad. Hemm parti fin-narrattiva li tikteb fil-ktieb tiegħek. Dwar apparti niġu għalija aktar apparti r-relazzjoni li kellek mal-mara tiegħek li titkellem ovvjament ċerta ammirazzjoni kbira, imma li minn da kollu, anke l-fatt li għenitek fil-bidu biex inti tibda dit-triq tan-negozju. Ejdi xi ħaġa fuq di? Le, xina dejjem rid nibda biżniss. Tinsiex, meta 16 sena se kemm żewġ, missieri kull darba tamballi rasi, tħorx fil-construction. U jien dejjem nibda biżniss. U niftakar l-marra kont nitkellem magħha, nagħru sa kien żmien, għatna mir dar biżniss m'għandix flus, għatna ma nafx kif sa, għatna għandi bit-tira, jena għatna t-telefomlok. Għatna għalli għatna taf biex tuħu mit-tira, ma nafx fajla t-fos, għax imbarazzanti. Għamma għatna għalli, għatna għalli, għatna għalli, għamlok ma għandu biex ta' s-fittin bit-tira, ma t-niftakar t-tajt għomla għara s-fittin ċumma s-tillira u għara jirma l-lira. Seta kiku tak mit-lira. Menti ma rridx tistaqsih għax ovvjament hu kien ma kienx tal-istess fehm li tidħol dak tiqtaqsa. Ir-relazzjoni tiegħek ma' ħutek, normalment familji kbar ikun hemm mumenti fejn ikun hemm xi trikki trakki lu kif tiddeskrivi relazzjoni? Relazzjoni ma' ħutek. Din naħseb nirringrazzja wkoll il-ġenituri tiegħi jew tagħna għaliex għadha familja maquda li 11 tfal aħwa. Familja għadha maquda, tkellmu. Hawnhekk għandna ritratt, infatti għandna ritratt ta' li jeturi ritratt ta' meta kont użar. Ta' meta kont użar, jiġifieri naħseb jiena li inti hemmhekk tidher sew u hemm min jaf il-familja xwieqeb jafhom kol, mhux ngħaddim insemmihom kollha. Imma jiġifieri hija success story għax ħafna familji sfortunatament ikun hemm situazzjoni fejn ikun hemm min anka sal-mod jibqa' ma jkellimx dak li jkun. Illum kif tiddeskrivi? Aħna għadna maqudin, nitkellmu, nittaqgħu mmorru għand xulxin jidfir. Nagħmlu nittaqgħu xi darba xi darbtejn fis-sena il-familji tagħna, issa llum il-ġurnata aħna bin-nepputijiet kollha nittaqgħu xi 110 xi ħaġa nittaqgħu. Għazinaxa mizzawġin, kolla bil-tfal u tfal ta' tfal. Le, u kolla da' nirtaqaw ġviri u familja maquda. Inna xar, qabel ma' mandur għal-sugġetti l-oħra, inti kienem dak il-moment partikolari fejn mux biss rrit jisek tpoġġi il-marka tijak li jinti naxxari, ma' rritturi li jinti trittati xaħġa. Ovvjament ikun hemm element fil-politika, meta wieħed joħroġ qed nitkellem sal-kunsill lokali, ikun hemm element ta' ego, ma jkun hemm ukoll ta' vokazzjoni, ta' challenge. U ddeċidejt inti biex toħroġ għall-kunsill lokali u għamilt suċċess. Ħriġt bħala kandidat indipendenti mhux hekk. Kandidat indipendenti kont sindku u bħala sindku kont
kont mux wieħed minn dawk li tidherbis għal xi ċeremonja, kont kellek daqsxejn ta' ħanilek, ma kellekx dejjem tittama xi ħaġa. Ġelek tiddeċiedi biex tmur għal sindku. Mela, jiena ta' 40 sena kont diġà għamilt suċċess fil-karriera tiegħi. U għad irtnati xaġa l-ura l-lejn irħal tijaf intwelit. U bifat għamilt komitat jena, sejjaħtu ġviri komitat tal-ambjent għanna xar. U bdejt, u għad numru ta' membri, ta' nis, li konna l-taqaw darba forsi kull ġemmatejn, u nar kif sa' nibdew nsab konna xar. U kolla b-sponsorship, ġer, minnitini xaġa, minnitini xaġa, għarada. U bdejna, Mbagħad il-gvern ħabbar l-isem il-Kunsill Lokali. Dak kien qed nitkellmu fuq 93. Għażur 1993. Jiġri kont diġà bdejt fil-1991 xi ħaġa bdejt ġifida. Meta fil-1993 il-gvern semma l-isem qatt il imperfetta għalija, qatt dak ix-xogħol bdejt. Inkunu sa nkompli bħala sindku nnaxxar. Oħriġ indipendenti, jiena ma daħal fil-politika, jiena l-interess tiegħi kien innaxxar mhux fil-politika. Naturalment, meta tfajt l-nominazzjoni tiegħi qatt ma stennejta l-irwiefen kollha nqalgħu. Jiġifieri żewġ partiti politiċi dak iż-żmien partit wieħed kien rappreżentant fil-Kunsill Lokali l partit ieħor kien jisu moħbi. Emma għamlu li jiġifieri ħarġu 22 kandidat, konna 22 kandidat għal sebu postijiet biex jippruvaw għax jafu li impopolari tan-naxxar li jippruvaw jinaqsuli. Mbagħad fetħu li kawża jiġifieri li għax ma kienx waqt in-naxxar. U jien vera kien l-ID kont nassu. Niftakar, kienem. Issa biex nkunu fair, il-liġi nbidlet minn dak iż-żmien. Imma inti ma vera ma kontx toqgħod innaxxar. Imma u realistikament rridu li waqfu l-kandidatura tiegħek, kandidatura tiegħek minħabba l-fatt li inti kellek l-ID card fuq showroom. Fuq showroom. L-uffiċċju mhux l-uffiċċju. Imma jien kont immur u vera kont noqgħod hemm. Għax nitamla ta' pont li mun uqt emmek, u kien iċeplu li n-nis biex f'nofs il-lejn, ma jirrispondi ħadd biex jikkonfermu li qed joqgħod noqgħod hemmhekk. Meta l-erbaħt il-lejn. Mux din eżempju ta' meta jkollok tmur kontra l-establishment, mhux hekk? Għandek toma żgħira u kellek toma oħra. Meta imma fil-qosor. Jien kont determinat li qed nilħaq hemmhekk. Fil-fatt mbagħad jiena kien l-landslide victory, għax ġimgħa qabel l-elezzjoni għamlu l-orti kostituzzjonali ma kienet ma ħadx deċiżjoni, deċiżjoni ħadu ġimgħa qabel l-elezzjoni, kellhom jipprintjaw il-ballot papers, wieħed bismiluha minn għal resmi. Naturalment mbagħad rbaħt il-kawża u bidlu l-liġi. Ma tantx għandna ċans nitkellmu fuq dal-punt, ma kieku kelli ngħidlek nistaqsik żewġ mistoqsijiet. X'inhe xilek tagħmel innaxxar? U għalfej deċidejt biex tgħid issa daqshekk mhux se nkompli. Le, jiena il-naxxar kien erja kbira. Ma semmejt għandek is-salina l-mata barċak u bil-guma. Kien peress għandek erja kbira u kien hemm il-mata fil-viċin. Kiena jiġu data trakkiet ngħidu fly tipping. Biex ma jħarsu l-miżata biex jidħlu l-mata, kien jibdew jarmu kollhom kien. Allora ħaġa li għamilt jiena. Millew, kull open space li kien hemm, wittejta, public spaces, naturalment. Għamilt ftit knatan ma' politi, ma' daw ftit ħamrija, u appuntajt ġardinar responsabbli minn dawn l-open spaces. U fil-fatt kont għamilhom kompetizzjoni bejniethom, ġifieri minn l-aħjar ġardinar, wieħed, it-tieni, it-tielet, kollha kien jieħdu xi ħaġa fl-aħħar ta' sena. Għamilt ukoll kien hemm il-pjazza tan-naxxar provide s-sabbaħa. U apparti jekk kien hemm ukoll attentat tiegħek meta kien hemm it-trade fair in-naxxar li twaqqaf it-traffiku mhux hekk milli għaddi minn ġol-naxxar. Għax il-pjazza in-naxxar għandek il-knisa n-naxxar il-roundabout. Għalli hemm nistax għalli għamilna dik il-pedestrianization oriented. Għalfej deċidejt biex titlaq? Nitlaq. Għalix, nati l-ħattijħor ċans. Fil-fat, niftakar jisu l-bieraħ, l-axħar war zewġ l-leġislaturi, kien l-imis l-laqta sinki finna xar. U kien il-Prim-Ministru, maġen bietlu, zet l-sanik. Dak iż-żmien? Eddi Fenekadami. Fenekadami? Għattu s-sanik, l-sanik kontestek, tarretlu s-sanik, għallu għajja. Popolari daqsek, għallu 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 għallu
Imma, mhux jgħid. Ma vera dik kienet ir-raġuni? Ejja, mela żgur, le, definitely. Ma kellekx pressjoni fuq il-fatt li ma stajx forsi tifoka fuq in-negozju. Le, le, le. Effettwat li daqsxejn ta' negozju iva, għaliex jien qatt ħafna ħin, jekk nidħolha xi ħaġa nidħolha ruħu ġismi, jiġifieri jekk kien jafni, kont hemm fis-sitta nofsa fil-qorti fuq is-sajt indur is-sajt kollha. Għatlu prim, għatlu prim, xaħba, għalbis seri, taqla, se knajd l-kien għatlu li għatlu, għalli jek tridu, għalli jħroġ indipendenti, u xort nifitaw l-kbiex kumpala sentku, għatlu, mux dik il-raġuni, jien, għatna t-ċans għatli għot. L-axħar mis-qosi għabel il-break, għax irdun komplu s-sujġet, mbagħad inti, iktar tard fil-karriera tiegħek, iddeċidejt tagħmel xi ħaġa li ħafna nies forsi ma nafhemux. Iddeċidejt biex toħroġ għall-politika sa fuq il-livell nazzjonali. U deċidejt biex toħroġ għall-politika ma dak iż-żmien Azzjoni Nazzjonali. Il-partit kien assoċjat miegħek u ma' Joseph Muscat. Ma' Joseph Muscat u miegħek. U ma mortux tajjeb fl-elezzjoni. Dak li ġara fuq kunżill lokali mhux neċessarjament isir fil-elezzjoni ġenerali. U hemm silta fil-ktieb tiegħek fejn inti. Rid tgħid il-Lorenz Gonzi personalment għax inti kont taf li intom ġejjin, inti titgħidha di fil-ktieb. Jiena aħna konna nies li magħrufin bħala nazzjonisti u nirid il-Lorenz Gonzi nispjegalu għalfejn jiena rid noħroġ għal dal partit il-ġdid. U stennejtu, kien hemm titispjega stennejtu ġej minn xi żjara barra minn Malta, u spjegajtlu r-raġuni. U waħda mir-raġunijiet qedtlu mhux għax jien m'għandix fiduċja fik, imma għax hemm in-nies ta' madwarek u diskrivejtlu fiftit kliem għalfejn kellek tieħu it-triq. Wara da kollu, inti sort waħdet ma dispiċiex minn dak li għamilt. Taħseb li forsi kont daqsxejn naiv li taħseb li n-nies jappoġġjawk? Iva, l-għu net il-politika mek tal-lim xin il-politika partiġana. Differenti mill-li ċekku l-poplu jkun jaff fit-triq. Jien, bħiħriċta, bleba interessa politika kif nafu għahna, jien, tant kell għandi esperienza fuq l-infrastruttura, tant t-nara għasijiet ġo pajizna, bħalmi semmet fil-bidunet, għawnek, ma konċ naħt fil-sassin jinti, illi għajt jina Malta hija ġawra tal-Mediterran, li rridu nippulixxjawha. U ktib kemm darba artik li jiena kif naraw, kif nistgħu intejbu l-Malta, Malta tagħna, u għad hemm bżonn li xi ħadd min jidħol li mod speċjal fuq l-infrastruttur biex intajbuha. Dak kien l-interess tiegħi, imma meta ħreġna fil-politika, meta niġi biex nagħmlu sija l-programm fuq stazzjon privat ma ħallewniex ma tagħmlux permess, meta żewġ partiti għandhom l-istazzjon ta' televizjoni magħhom għandhom gazzetti tagħhom, radio tagħhom, ta' aħna ma jistax ikollu ta' sija inħassu għalija f'stazzjon privat ma tagħmlux permess. Għabri daħħa xandom il-liċenza. Jista' jkun ukoll li kien hemm daqsxejn ta' reazzjoni ukoll. Da' ovvjament tal-lim tittoma li meta tkun toħroġ għall-politika l-partiti jibżgħu li jitilfu l-voti u jagħmlu minn kollox biex jitukul gambetta. Ma lil minn hemm li lhemm Joseph Muscat kien ukoll inti tgħidha fil-ktieb mod daqsxejn iktar diskret kien jibqa' dej fid-diskorsu u kien hemm ħafna diskorsi qawwijin mod speċjali fuq is-suwed, fuq il-barranin. Taħseb li dak kellu wkoll backlash fuqhom? Kellu, naħseb kellu. L-għamnet li ngħid jiena dak kien żball tiegħi. Jiġifieri nammetti li kien żball dħal fil-politika kif nafu aħna. Għaliex ma kellix idea, kont naiv, palmi sem titi il-mod kif jaħdmu l-politiċi. U hemmhekk nista' ngħidlek illum ġurnal kemm diffiċli biex partit żgħir jkollu siġġu fil-parlament. Il-mod kif l-għu l-liġijiet, ġviri, diffiċli. Ma t-għizm il-melali għajna li kinti għandi xaġa tajba, musa għajma għal-pajis, sa' jvotaw li kaxinti. Fat, jgħal storji differenti. Ġozi, iba, kien jitkellem id Ġozi nisiex, kien l-izzar membru parlamentarju, ġviri, fil-storja ta' Malta. U kelma, ma jizommiġ dak, jgħal taqbel ma taqbiex u għak kien il-lider. Jien ma konċi għak, fil-fat, jek tar diskorsi li għat dik is-sena, għat ma kritikajt partit politiku.
Innerġaw inkunu miegħek wara il-break, ibqgħu magħna llum fil-programm għandna l-Anġlu Xwieriep qed nitkellmu dwar il-ħajja tiegħu, kif ukoll l-achievements tiegħu, dak l-affarijiet li jnex ilu jagħmel fil-ħajja tiegħu, il-ħolm tiegħu. Wara l-break inkomplu diskussjoni. Hemmhekk smajna parti mill-Rajna ċe, parti mill-team song Gonna Fly ta' ta' Rocky Balboa dal-famus as film ta' żmienna, ġimmin għandu l-leta tagħna u ta' xejn ikbar jiftakar. So u dinja ovvjament il-mużika kienet id-diska preferuta ta' Anġlu Xwieriep. U kont qed tgħid li fil-break li anka daqgħu meta kien hemm dil-lażla tal-World Entrepreneur meta kont tilha fuq il-park bdew jdoqgħu dil-kanzunetta u xejn. Nam xerfen ruħem, nek, ġvira. Il-mużika toġbok jew il-boxing? Il-mużika, il-boxing, mħiġi t-rittan tal-boxing. Toġobni għax, fem, għandal bit tajje, toġobni. Apparte minnek, il-determinazzjoni, għat fil-film, il-Silvestre Salon, tal-għaj iġġil, jibqa iġġil, bħidisa l-axħas kemmir. Ma li xibqa għana fuq il-naxxar, ma il-naxxar kienem, dak li konna nidu l-utokis, kienem sinema. Kont mur fil-sinema? Dak iż-żmien jew ma l-ħatux? Ma tantx kien. Kemm bieħ il-mosta ġiet kont mur il-mosta hija le. Kont ma kontx. Dejjem missieri. Dejjem missieri. Jien iż-żożija tiegħi ftit li xejna. Dejjem missieri hu. Qed titkellmu fuq il-familja u nkomplu nitkellmu fuq il-familja. Kien hemm mument ovvjament fil-mistoqsijiet li għamilt lek u deru fil-bidu tal-programm, l-iktar ħaġa li tiftakar hija t-twelid tat-tifel, u l-iktar moment ikrah kien ovvjament il-każ tal-ewwel raġel tat-tifla, Claire, u xek, fejn kien hemm dal-inċident ikrah fl-ewwel tas-sena, mhux hekk, fl-ewwel tas-sena. 2012. Mhux se nistaqsik fuq il-dan, ma naħseb dawk huma momenti li kieku tgħix meta jisena mhux se tinsew, mhux hekk? Kieku kelli ngħidlek, kieku kelli ngħidlek mistoqsija aktar da. Fejn sibt is-saħħa l-kuraġġ biex toħroġ minn dal-mument? Dak il-ħin, dak il-nar, kuraġġ qawwi, tiskanta, għaliex me fejn tiġi l-kuraġġ, għaliex flokna, kellha nitfaċċa lit-tifla. Kompli, ma jimportax. Ma rrid nistaqsik għax mhux biex nambarazzak, mhux da, imma dan huwa momenti diffiċli fil-ħajja ta' bniedem. Il-kuraġġ tiegħek, il-kuraġġ tat-tifla, il-kuraġġ tal-mara, il-kuraġġ ta' imma u ovvjament naħseb il-pożittività tal-pożittività hija forsi solidarità tan-nies u forsi l-fatt li hemm żewġ tfal, mhux hekk? Jena speċjali t-tfal di fikir ta' zewġ twins hu, ta' twins. Imma iktar kuraġġ it-tifla, għax it-tifla rat kollox, u allura ġara ma ġarax, u allura fim, kella trabbi kuraġġ kbir, u jena rritan bil inti għas-sapportu, mux nadda, n-sapport kemm jena u kemm l-barra tijaj, jena nejlu kemm stajna. U għatma satensija din, xaħġa, l-isbqa ġorra ma jibqa l-fattu koll li t-tifla hija persuna meta niġu għal dak li għandu x'aqsa ma negozju, ma kapacità ta' persuna. Hija persuna kapaċissima. Ġifieri għandek tliet tfal, imma Claire hija magħrufa bħala persuna go-getter, għandha l-istamina ta' missiera, mhux hekk? Ekku. Le, l-imprinta triċ oħra, kemm tifla l-oħra wkoll, għandi żewġ tibniet it-tnejn ħarġu waħda qiegħda fuq il-lukandi l-oħra qiegħda fuq construction. Għandek isek żewġ nisa għax mhumiex tfajliet, żewġ nisa jixfu l-omom missierhom kollha għandhom il-karattru partikolari tagħhom. Kemm kien importanti għalik
li fdaw it-tfal tara wkoll ċertu legacy tiegħek. Mhux se ngħidlek li inti se tieqaf illum, inti m'inti se tieqaf, imma hemm element ta' legacy, inti trid purpose, inti trid raġuni għalfejn tkompli taħdem f'ħajtek. Sibt il-legacy taħseb li fihom sibt il-legacy tiegħek. Ara, it-tfal jiddema għallimhom li jaraw li l-xogħol tagħhom, il-karrier tagħhom, jgħażlu dak li jkunu kuntenti. Tom jekk tridu tkomplu l-karrier, wara tiegħi komplu. Imxu ma triqtija, jgħadkom triqtija. Però, jgħi importanti, jgħi tridu ma jġob kom, xtidu taqdu tkunu piegati, jgħu għetve, feel free to go your way. Għalix importanti li umma jkunu kontenti. Ix-xogħol tiegħek biex innexxi, mod speċjal fin-negozju, ix-xogħol tiegħek titieħdu bħala hobby tiegħek. Inkella mhux tinnexxi. Inti qatt m'għamiltilhom kull imprenditur joħlom li jkollu tfal tiegħu li jitlu l-tarment kaxxun kif jgħid il-Malti fix-xogħol tagħhom. Inti pushajthom f'din il-ħaġa jew huma kienu il-katalista stess. Huma x'insix jiena qabel missier ma rridniex nidħol business u dħalt xorta. Allora marx għamil l-istess balli għamil missier miegħi, allora ngħidilhom ara li tkunu kuntenti. U waħda żil-lukandi. U tina waħda għad il-construction tiftak, il-żajra, Denise, met kien il-construction site, tiġi mill skola, tiġi miħaj, bil-basket ta' xħolem, ġotrap ta' fe ġotrap, efe, construction site kien gustawa din tifla dej bil-zarbun fot xax xemmekum, ma kien t-surik li t-hopper construction. Wara korrelazzjoni ovvjament, biex ikollok relazzjoni li kollok tnejn min-nies ovvjament, u hemm il-mara tiegħek. U naħseb il-mara tiegħek rat l-għandu xwireb jiżviluppa mhux biss f'dak li għandu jsomma l-età, imma anke bħala negozju, problemi, ħolm, suċċessi, inqas suċċessi. Kif ħana għamilek mistoqsija kif tħares leha? Kif tħares liha pala l-pilastru tiegħek, pala li tissapportik, kif tħares liha? Kull ħajja, mhux speċi ħajja, miż-żewġa għandek l-ups and downs tagħha li qiegħed ma tindaħħalek fin-negozju u dik importanti. Għax kif tibda tidħol fin-negozju, tiddaħħalek fin-negozju, efhem, x'għati li timexxi. Però iktar ikkonċentrat fuq il-familja, biex tagħmel familja. Id-dar, naturalment, ma fuq il-negozju ftit li xejn daħ. X'kultant għandi xi kumment iva, imma le jiena fuq il-negozju tiegħi hija dar familja u id-dar. Kont nidħol kol taf il-familja. Inti għamilt l-istess mhux żbalji imma ta' missierek li kollox xogħol u laqas issibħina li kien nifsek? Le. Jiena ma rajx work oħra, naħdem iva. Jek naħdem xi sejħa kuljum kontu għadni u naħseb. Niprofa naqqas, imma daqsxejn diffiċli biex naqqas il-ħinijiet. Imma le, jekk għandi karozza, jekk rid karozza, għandi xi karozza, xkuta nitlansu, intellaq fuq trekka bil-karozza tiegħi. Għadni żożija għadha fija. Ta' dan l-entużjażmu għal-karozza. Infatti waħda. Muskin, jiġifieri muskin. Jekk tfittex infatti fil-videos bejn tipprova tara fejn huwa ġu xwieq, waħda mill-videos hija fuq il-karozzi, literalment titkellem fuq il-karozza u kulħadd għalqas aħna li ngħixu n-naxxar, kulħadd jaf li inti tħobb l-Aston Martin, hemm inkoll infatti dal-video għaddej l-Aston Martin, karozza ovvjament li għandha ċertu mhux il-kwistjoni ta' valur biss, imma hemm ċertu karozza ikonika insomma. Ovvjament ma dal-amor prop tal-karozzi hemm ukoll il-frustrazzjoni li dan huwa pajjiż kejken li dal-pajjiż kejken. Ejli ġaġa fuq il-karozzi, għalfej jaffaxxinawk, the little boy in every man, ġini l-kelb. Le jien minn dejjem ikun dilettant, ġifieri, u dilettant tal-ispit. Malta għandek limitazzjoni, allura xikultant nitlab daqsxejn sa sqalija, nabdu trek u nitbelħu ftit hemmhekk. Interessanti fil-ktieb tiegħek tirrakkonta meta missierek li tixtri Mercedes u tela l-Ġermanja u rrid isuq mill-Ġermanja għal-Malta.
U tella li jilek, u xie zoċi bjagati, muxek? Erba, erba, naħam soħra. U dik nasef dak iż-żmien kienet esperienza kbira, muxek? Zo, fil-fat kien għadan għasat me ta' xi sena, fil-fat kien speċajt, insuq parti minna, ma dak iż-żmien ma kienux daqshekk stretti bħala da' żminijiet. Niftakar niddiriġi missier dak iż-żmien ma kienx GPS u bil-mappa, nurih minn fejn għaddu jgħaddi. Minn dejjem kont darba ma' pepu pjanti u dak li kolhom bidda. Lilin mill-karozzi wkoll naf li inti top tiskija mhux hekk? Top tiskija xi ħaġa li anke l-mara tħobb tiskija mhux hekk? U tħobb ukoll il-baħar mhux hekk? Iva, baħar boat, jiġifieri kemm jista' jkun nipprova nsib ħin biex nirrilaxxa wkoll rasa. Tħoss li dawn huma affarijiet li kellek tagħmel. Għax ifimni, ħankun sinċir, jiġifieri, alright, tagħmel suċċess fil-ħajja tiegħek, għandek il-flux tonfoq, imma jista' jkun li xi kultant għandek wisq affarijiet u tispiċċa sempliċiment daw ikollok għax jien se nagħmel bi-flus noqgħod inġa' magħhom. Jista' jkun li xi kultant il-suċċess jirkbek u ikollok wisq affarijiet f'idejk? Le ngħidlek, la tasal ċertu età u ċertu income, mhux il-flus kollox. Il-flus jiġu sekondarji. L-achievement, jiġifieri inti tħall ta' xi ħaġa, għandek tkun determinat u minn hawn hemm tkun determinat qawwija, jkollok determinazzjoni qawwija li jinnexxielek. Dik is-sussazzjon. U jiena nippreżenti tfal illi komplu fuq l-karriera tiegħi, allura nieħu piċin naħdem. Naħseb kieku ġenner mara, kienu noqgħod id-dar jiena, ma nafx noqgħod kwiet. Dawn moru fuq x'imkien sifru fuq sambet, ma nafx noqgħod fuq sambet jiena. Jinqaluli li Anġlu Xwiereb ħobb li meta jippjana l-ġurnata jikteb in-noti kollha. U mbagħad ineħħihom bil-lapis. Għadek tagħmel għad il-ħaġa. X'tagħmel tikteb bil-bajra jew bil-lapis? Jien ħam social. Għandi voice recorder. Qed tagħmel voice recorder. Mġor bil-lejn anke m'ġa persuna. U x'tagħmel niżel il-sibiet. Mbagħad inti l-segretarja tittajpjhom. U mbagħad nibda naqta'. U tibda taqta'. Ġifieri kuljum tagħmel għad il-biċċa xogħol. Kontent noħroġ bija minn mill-li. U qabel ma kien hemm il-voice recorder dejjem kien. Nikteb li dejn, imma mbagħad meta rajda l-voice record kienu tirrekordja minuta kollox kienu dak iż-żmien. Qed illa fantastika għalija. U meta ma speċja ma tkun sindku, għaj kont imur ndur naxxar fil-ħodu, jiena nagħmel sejja ndur bil-karozzem, jiġifieri u ngħid dak l-arblu m'għawilx dik it-tabella titranġa dik ibdel, u inti għad is-segretarju. Qabel ma wara l-break. Tul tajba ħafna għax il-bniedem u minnu il-moħħ wara ċertu jibda jinsa xi ftit. Fhem jiġifieri tajt. Allura importanti li u fil-ħodu jiġu iktar ħsibijiet u dejat. Biex naħlaq dal-kapitlu żgħir tal-familja u mmur għal-break mbagħad nitkellmu fuq in-negozju. Kif ikun kelli nsemmilek l-iktar moment li inti dejjem tixtieq mal-familja tiegħek, xi tkun madwar mejda tal-ikel, vaganza flimkien. Vaganza naħseb l-iktar flimkien. Hemmhekk l-iktar li jsir bonding ma kulħadd? Ejja, ikollok iktar ħin. Meta ikel jkollok barbecue jew hekk sabiħ għax isidnu l-itfal, għan isidnu maħna. Ma paspeċi ftitzi għaddak, meta s-sifer, morru xi kota biss għalija bid-dajsa, per eżempju, għandik ġimgħa sħiħa, allura tgawdi iktar it-tfal, tgawdi n-nepotijiet, iktar ikollok ċans. Break qasir ibqgħu magħna l-aħħar parti tal-programm fejn nitkellmu dwar l-imprenditur Anġlu Xwiereb. Ix-xogħol li aħna ħafna drabi bħala ġurnalisti konna nikkontrarjaw jew nistaqsu jew nintervistaw l-Anġlu Xwiereb dwar il-proġetti li jagħmel li għandu moħħu biex jagħmel wara l-break. Grazzi tal-li bqajtu magħna nfakrakom intaraw extra sajf magħna fiżjo Anġlu Xwiereb. U fl-ewwel żewġ partijiet tal-programm kellna tista' tgħid enfasi fuq il-ħajja ta' Anġlu Xwiereb, issa se nduru ftit fuq l-esperjenza tiegħu bħala imprenditur. Infakarkom kummenti fuq Facebook, Twitter. Kieku kelli niddiskrivik bħala dak li għandu x'għandu ma' negozju, ġifieri
Kif tiddeskrivi lejlek innifsek? Ovvjament diffiċli biex tiddeskrivi lejlek innifsek, imma ċertament biex tkun imprenditur tajjeb, trid tkun daqsxejn aggressiv, tieħu daqsxejn riski, persistenti, u naħseb jien taf tot u tagħmel is-somam, mhux hekk? Għax mingħajr daw il- x'int aggressiv tagħti każ kull solt li hemm tieħu riski, kif tiddeskrivi? Ara, biex kumprenditur tajjeb jiġifieri l-ewwel ikollok il-viżjoni. Li tkun lesa l-isfidi u tkun determinat bil-perseveranza biex tilħaq l-għanit tiegħek. Ejja, jiena bniedem naħdem ħafna, però nisma' ħafna jiena. Mhux niddeċi waħdi, fil-bidu kont għandi nibda, waħdi, waħdi solu. U għamilt żbalji meta kont fil-bidu? Ejja, ma għamilx hemm ma jiżbaljax. Ma tal-lu żbalja? Ej, tal-lu żgur mela, għandi jindik ngħid, jiġifieri l-żbalji min ma jagħmel xejn ma jiżbaljax. Min jaħdem, xi ftit se jiżbalja. Maġġor parti nispera jkunu tajbin. Però jekk tiżbalja minnhom, tgħallem minnhom insihom b'għamix il-qudiem. Għax inkellek tkun tħares l-żbalji, tmur lura mhux il-qudiem. Però jiena ħobb nisma' kulħadd. Miżżaj sar kbir, jiġifieri m'hemmx jista' jkun jiena laborer, għandu l-idea, għandu xi ħaġa, nissimgħu xorta. Però fl-aħħar niddeċidi jiena. Ġil biddilt il-viżjoni tiegħi, però jekk inkun nemmen f'xi ħaġa mbagħad, ma tħadd nista' biddel li fehmti. Kien hemm ukoll ovvjament il-bidla, jiġifieri hemm daw ix-xeni tiegħek f'ritratti ta' fl-ewwel fabrika tal-konkrit, u mbagħad l-ewwel bulldozer, jiġifieri dawn huma affarijiet li naħseb ma tinżix qatt. Imma kien hemm ukoll il-bidla mbagħad minn persuna li qed jagħmel construction. U kont ukoll dak iż-żmien għax ħafna nies forsi jinsew li l-construction ilu magħna żmien twil u kien hemm momenti fejn kien hemm splużjonijiet ta' kostruzzjoni f'Malta. Ma imbagħad dort minn fejn inti tagħmel development għal development li jiswa li kollu servizz. U waħda mill-ewwel naħseb proġetti li inti assoċjat miegħu kien ta' Suncrest, il-Lukanda Suncrest. Li hemmhekk kien hemm ovvjament Lukanda li kien qed tmur għal-turizmu tal-massa. Ejt li daqsxejn fuq dal-proġett, għax dak kien proġett li ħafna nies kienu qed jgħidu li se jmur il-baħar. Ħanibda. Jiena dejjem nemmen li Malta hija żgħira u l-ekonomija tagħna hija żgħira, allura nemmen li bħalma jgħidu l-Ingliż don't put all the eggs in one basket, jiġifieri għax inkella jiġifieri tkisser kollox. Allura trid diversification. U meċa biex naħsel għal n-diversifika minn construction għal turizmu, ma kienx faċli, ma kien ħadd minn dur jiena, l-ewwel Lukanda bdejt proprju s-Sanikus kienet fil-1982, jiġifieri ħadd kelli jiena 30 sena. Mbagħad fejn senta wara, jiġifieri ħadd ta' Suncrest. Dak iż-żmien kol qed ajjar nimiġnu. Paspiċi tibni Lukanda bħal dik l-ikbar Lukanda ta' Malta 458 kamra. Ta' turizmu kien ħażin. Ja, tal-min, nemmen fil-li, naturalment, kelli ċansi, mezzin sifer ma' mistiri u naf pajizi uħra xofru. U jena, minn dejjem kont patrijat ta' pajizi, għat Malta għandha ħafna iktar xofri għat turizmu, u nemmen li s-su jirġej pirja fil-turizmu, u fil-fat, meta bnejta, niftaħħar ġodi mek intervistani, lew darba del fuq television jena, kontu mwerwer ġviri, biex nitkellem fuq television, għallu li ma taħseb l-Lukanda ta toqtur ħafna l-Lukandi oħra. Mija mux jek naħseba, ta' naħseba għanda bżon erba l-Lukandi oħra bħaldi biex nuqollu l-level minn 3 star average a 3 star accommodation inta l-għol l-qasu 4 star. U jibda jkonna xiftit 5 star u xie wahda l-għol l-luxury. Fil-fat l-lum ġurna ta' kedin, diġa tlajna 4 star u dinna raw 5 star u ftit ta' l-luxury. Dak iż-żmien kien diffiċli għaliex provaw kessuni, il-politiċi, il-gvern fil-politika ta' kizmin, il-gvern ta' kizmin, għajt sot jena, u ġilida kbira, jek ta' chapter 9 tal-klib tijaj, dedikat propju for Suncrest. Pero rinnexxieli. Mbagħad ovvjament,
biex inkompli għaddej, ovvjament inti tħalltem bat fuq smoħra tal-lokandi, kien hemm ovvjament hemm the Palace, biex ma nqox nagħmel wis reklami, imma kien hemm daw il-lokandi the Palace ovvjament. Tlajt skalun ieħor u hemm ħafna inizjattivi oħra. Ma kellek imbagħad proġetti li bażikament ma mxux. Kien hemm il-proġett tal-Verdala u l-golf course. Kien hemm proġetti barra minn Malta, interessanti. Hemm ritratt tiegħek ma' Arafat. Kellek dal-pjanijiet tal-Albanija, Ramallah, ġol Gaza, eċetera, eċetera. Ejt li ftit fuqhom. Le, ara, jiena Tal-Verdala qed solvejtu għad il-problema issa. Le, tal-golf course jek kienet. Manka il-kwistjoni tal-Verdala mbagħad. Le, issa da permess, le, m'hekkx issa nistgħu permess. Jekk għalli li jiġifieri oħroġ ma jdumx, ukoll nibdew mal-ewwel. 24 sa nistgħu permess. Rajt hemm determinazzjoni biex fejn kelli fejn għandi l-om ġina Hilltop Gardens, 23 sa nistgħu permess. Na kollox il-plan gozorti ma kellix policy fuq xi ftit ġuża l-applikazzjoni tiegħi għal il-kunċett kien ġdid. Ġifieri dak li semmilek qabel determinazzjoni qawwija u perseveranza biex tilħaq l-għanijiet tiegħek. Ma jista' jkun biex mhux qed ipprovanejt li m'għandekx raġun, jista' jkun ukoll li xi kultant l-imprenditori fosthom int qed jaġlu iktar mill-istituzzjonijiet jista' jkun? Iva, iva, ma iva. Idko, imxat minn jiti meċi, bekk għetna imprenditur għandu vizjoni u jikopli jaqdef biex jaqdef ħajr l-għanit tijaw. Għat tiħor, għam ħafna civil servants għodu li kem, jirċevu jgħamlu 40 sija. Ħafna nis għamlu palma għamlu fil-Sankrest u għallu fil-Hilltop se għandek white elephant. Il-Hilltop il-lum jider li. Suċċess kbir. Suċċess kbir, mux. Semmi li fuq daw il-proġetti ta' barra minn Malta, l-Albanija per eżempju, tal-Albanija. L-Albanija, ġifieri hemmhekk, għaliex qed diversifikar noħroġ barra minn pajjiżi. Però mbagħad wasalt jiġifieri għamilt sentejn u nof ġejju sejjer hemmhekk, kelli anke depożitu għall-ewwel sena tal-kera tal-art kbir li kellna, imma civil war, civil arrest hemmhekk, kien hemm il-pyramid scheme u bdew jiġġieldu bejniethom. Ma daqsek għat musammu remmek. U Ramallah, il-Gaza? Ma kien għajt kena proġet biex tal-għu 1000 u mid-dar għal-Palestinjani. Rranġajt kollox mal-financing mal-IFC, ġvien International Finance Corporation, biex jisifun l-flus. U l-istat, dak għajdu stat tal-Palestinja, tuna garanzija. Kien il-gvern jizom l-paga, kif għajdu għu il-parti, il-repayment tal-lum biex jixtru d-dar taħħom. Ġivu għazan f'kollox. Għajt marafat, għamil xorxa minuta, u kien jħobb il-Malta l-semmiċa, fil-fat għalli għarri li dr. Guido, professor Guido Zamarco, ġivu il-Prim Ministru, għazmin, għanwi, ġivu li għom xorxa minuta. Inti għandek relazzjoni speċjali, semm il-Guido Zamarco ħafna fil-kien. Iva, iva, iva. ċini raġuni li. Le, dekħax kienet, xe għadu vettu prof. fil-qosor. Med kont għad nizar, jena għad ikif semmejt lek jikun determinat, jirrajt, u għatma zebbet il-femti. U għad sekka kont għad nizar, jena kem kalli. Forsi dak 25 sena, xaj biċar kbira, l-mosta, u jena dan kontra kbir. U l-mibbet għal-art, għad ħagġibu l-avokati taħħom. Jena t-il-missira t-parti, s-sġi miħaj, t-lu dan ħagġibu l-avokati, jena ma t-ġi avokati, t-lu jemmiħaj. Għessam, ġejna biex l-konvenju, U da ġejna f'klawzola li ma sanċedi, għat ma sanċedi, ma ta' mis sens. Għajna, tu għad il-story short. Dan kien ġabu professor Guido Zamarco, għal-żewġ negozjati l-oħra, dak għadu fil-kwieta u jiena daqsxed ta' tifen negozja ma' professor Guido Zamarco. David ma' goleja dan ġifieri. U għamlu xi tliet sigħat. Mistiri spiċċa, għalli marrella, għalli jina t-lezzija ta' un-nizra l-kofri ta' qoddimi. Jitlu, għalli ma ċedilom da' xej, għatlu pa' ummine, bas, għallik minn da' tra' jien musa ġedi. Enwi, mbaz kħalli, għidda Marko marri. Kellu l-għam għalik, muxek? Ejva. Xkin jgħajt? Għalli, għalli, għalli,
Mbagħad il-Guido Marco Markellem il-klienti tiegħu u ġie, għallu Bert, għallu jela, għallu t-tifel tiegħek, għallu intelligenti, għallu jiena, għallu għajt ma' ħafna negozjanti, għallu ma' parti fetika, għallu ma' taħx ta' għallu dan, mux xwierb suppostkulli jomu, imma talja ferru. Sorry, testa ferrata, u minn jammela mija jkun talja ferru. Minn jammela vietra, s-swib tal-ħadid u li ta' mill-ħadid. U bqajna, fim, demja jgħidu, arsu talja ferru fejnu. Bqajna dik bebeja. U kellu memoria fotografika li jiftakar, li jiftakar dal-affarijiet. Ġejna għal-tmim tal-program. Tara ġifiri, u kuhu għanna ħafna xe nejdu, imma kiku nibqaw għadejn nisjedulna li jtuħdulna l-ħin kollu. Inti wkoll matul iż-żmien kellek ħafna ħolm u viżjoni. Waħda minnhom kienet marbuta mal-kwistjoni tat-traffiku. U ftit fadlilna ħin letteralment ftit tliet minuti għalfej ħafna mill-proposti tiegħek. Mini, sistemi ta' traffiku jagħmlu sens taħseb pajjiżna. X'inhi raġuni? Gridlock li irridu nsibu soluzzjoni alternativi ta' taħt l-art x'inhi ngħidha li għandna bżonn l-underground mass. Transit, ġviri biex inti mass public transportation, il-ħajt jittem 15 sena, u publikajta u t-kellim t-kemmil darba, imma unfortunately l-politiċi, ta' drabi ma' jazmux ħafna t-fettul, għallura ta' fendi. Ma dan u proġett li palissa jt lista xi rapport u jider ċarli l-investiment maħsub jew li hemm bżonn jitla' mhux miljuni, mhux mijiet ta' miljuni, manka biljun. Ġifieri nisgħu fuq proġett kbir. Kemm hu bżonn jusal pajjiż? Nofs biljun, għax inti, ma tiġx tagħmel. Jirrajt xi dejat, jiġifieri li jagħmlu konsulent barra minn Malta biex jaħdmu fuq dal-proġett bħala proposta. Ifhem, inti aħjar ikollok wieħed Malti milli jġib ħafna konsulent minn barra. Tħallas hu miljuni ta' euro biex imbagħad ma jifhmux fil-lokal. Jiena dajdek għamilt pjan għal Malta kollha. Għax għawdex ma tidħolx fiha din. Illi fejn ikollok l-interchange, biex ma tdejqx in-nies, fejn l-interchange, jiġifieri fejn inti l-ewwel anzi li tngħid, l-ewwel tibda phase 1, phase 2, phase 3, ma tagħmilx il-proġett kollu ta' Malta għax inkella titkisser u tibda. Taħseb li di tista' ssir sakemm ħanilek ma mmurux id-dinja l-oħra, taħseb li jagħmluh? Jiena konvint l-ewwel fażi, right, għandek 6 kilometri ta' underground, issir f'ħames snin. F'ħames snin għandha ssir. Imma tibda l-ewwel fażi u mbagħad tifrex x'i tgħid. L-inti għandek l-ewwel fażi qed tkun marbuta bejn naturalment għandek il-ħatta ta' stiema, għandek il-gżira, għandek il-ħamrun, Birki Kara, dik l-erja, u mbagħad għandek il-Furjana, u mbagħad għandek il-naħta tas-sawt. Għarret tal-kottonera u ikollok link għal-belt. Ikollok stazzjon kbir il-Matjem Mater Dei, għax hemm attachment kbira tal-Università u l-Istqar, għandik oħra naħa tal-Marsa u oħra naħa tal-Palumbo biex għandha tas-sawt. U mbagħad ikollok bassis iżgħar milli għandna jduk mar-raħal joħduk l-eqreb. Imma għax għati li tiddeċidi ma tgħid jew ħanibdew. Ma t-estendi. L-ħar mistoqsijiet u fil-qosor ħafnax għax littament tarilna l-ħin. Wada me l-affarijiet l-fej fej għanġu xie bħol daħal, kienet fil-kontroversi ovvjament tal-Kostituzzjoni, u mux l-ewwel darba li ġejt fil-mira ta' kritika għal-fat li realistikament situazzjoni għali dal-pajis għandu limitazzjoni, għandu problema ta' footprint, għandu problema ta' għandu problema littament ta' ta' spazji. Ma tħoss li f'pajjiżna sinċerament għandna ħadna miżuri li ħallejna pajjiżna jisu ġungla tal-konkrit li stajna minn aħjar? Ara, jiena demm nemmen, is-suq jisuq. Jiġifieri, daħat ma sejbni bini jekk ma suq għalih. Dak huwa fatt, ma li minn da kollu, jibqa' l-fatt li meta jsir bini u l-bini jkun ħażin. Anke jekk isuq il-bini ħażin u l-ispazji meħuda. Jien li jdejjaqni ħafna illi nara ħafna nibnu gabubi u bla arkitettura. Jiġifieri indak jdejjaqni jiena li jekk tibni ipprova l-ewlet ikollok binja sabiħa
Jiena iktar proġett kollha l-bnejt jiena kollha ħallejt spazji f'imellex fejn possibbli biex inti ta' każ in-nies ta' ġar l-ambjent mad-dawra kif ukoll l-ambjent. Imma mhux kulħadd l-istess, mhux kulħadd jifhomha l-istess. Però permett ngħidlek, jekk inti għandek il-gaming industry, għaliex domanda fuq il-proprjetà, il-financial. Il-standard of living tal-Malti it-tola, id-dak li għu jibiddi l-appartament. Sajdu tbiddix l-appartament fejn toqgħod, jew kellha dar fejn toqgħod, sex iżommu. L-aħħar mistoqsija, għandu xwieb, għandu ovvjament, wasal fejn wasal, x'inhi l-aħħar ħolma tiegħek jew x'inhu l-ħolm li fadallek li xtieq tagħmel? M'għandix hemm partikolari jiena li alla l-bambini tieni is-saħħa, kompli tieni is-saħħa u nara li inkomplik inkattar il-ġid, nara il-familja tikber u tkun maquda u nara li nixtieq nara l-marta isbaħ mill-ij. Għaxi xwieb ringrazzjak tal-li kont dirett, frank, magħna, rispondejt il-mistoqsijiet. Xtaqt kelli iktar ħin, hemm ħafna affarijiet oħra li xtaqt nitkellem dwarhom, proġetti li xtaqt tagħmel, proġett li għandek f'moħħok, idejat oħra li għandek li naf li inti tkellimt ħafna dwarhom li mhux l-ewwel darba li kellna ċans anke nitkellmu dwarhom. Ċertament se jkollna iktar ċans fil-futur, ningrazzjak tal-li kont magħna. Ibqgħu magħna nfakkarkom extra sajf ikun magħkom kull nhar ta' ħamis fid-disa' neqsin 10 fuq TVM, replika TVM2 fil-11 neqsin kwart. Ningrazzja l-Ġordi De Bono, direttur, Matt Brown, editur, assistant producer Erika Rico, lilkom il-Motoday Newsroom, kunu magħna kull nhar ta' ħamis fid-disa' neqsin 10 fuq TVM. Lira tmur u tiġi, fil-bewsa tibqa tifkira. Wax il-lira tmur u tiġi, fil-bewsa tibqa tifkira. Imma Malta ktarna fuqhom illi għandhom wara ċar, dawn ġo Malta ktar